Ftit tal-jum oħra d-dinja se tkun qed tfakkar il-jum dinji tal-Parkinson's. B'Malta se tkun qed tingħaqad ma' pajjiżi oħra b'maratona 24 siegħa ta' sport differenti. L-isport hu meqjus bħala ta' importanza kbira għal persuni li jibatu mill-kundizzjoni tal-Parkinson's hekk kif il-moviment itaffi xi ftit jewwis is-sintomi li jħossu ta' kuljum. Dan tħabbar f'attività li saret il-ġimgħa fejn żewġ għaqdiet ingħaqdu flimkien biex itellaw dawn l-attivitajiet. Attivitajiet li lan tagħhom hu li jqajmu iktar għarfien dwar din il-kundizzjoni. Net News kellem mal-moħħ wara din l-idea, Adrian Asa. L-isport jagħtik mhux biss saħħa fiżika ma anke saħħa mentali. U xi ħaġa li jibbati biha persuna li jkollu Parkinson's hija l-ansjetà, nuqqas ta' aċċettazzjoni kif ukoll iħossu dajjef mill-istat mentali. Allura l-isport li nisselfik disciplina, determinazzjoni u perseveranza jikkumplementa tajjeb mal-bżonn li wieħed bil-Parkinson's bħali iħossu biex ngħidlek pożittiv u b'saħħtu mentalment u jaraf li huwa wkoll jista' jgħix ħajja normali billi jikkontrolla l-emozzjonijiet u l-istat mentali tiegħu. Preżenti kien hemm il-President Emeritus Mary Louise Colero Preca li qalet li hu ta' importanza li wieħed jaraf x'verament fisser din il-kundizzjoni. Fit-tmiem l-attività Colero Preca ġiet ippreżentata bi ktieb bl-isem ta' Iċċaqlaq nannu ċaqlaq li jitkellem dwar l-isfidi li raba ta' persuni bil-Parkinson's jgħaddu minnhom li ma' sfidi jdawruhom f'kuraġġ kontinwu. Kondizzjoni komplessa li teffettwa mhux biss il dak il-persuna iżda lill-familja kollha. Issa aħna bħala Parkinson's Association inġibulhom bħala neurologists, ituhom l-informazzjoni, physiotherapists, speech and language therapists, occupational therapists biex intuhom il-knowledge u kif jistgħu jirrikorru għal dawn il-multidisciplinary teams. Fl-attività issemma fost l-oħrajn kif Oliver Friġġieri minkejja l-isfidi li affaċċja kawża tal-Parkinson's baqa' determinat li jistielet biex jibqa' miexi l qudiem u dan seta' jagħmlu biss bis-sapport li tawh l-qraba tiegħu.